ġilidna kontra l-NATO, ġilidna kontra l-gvern Ingliż, ġilidna kontra ħafna li ma jaħmlux il-ħaddim u spiċċajna aktar maħudin mill-li bdejna. Għada li ferħu għaxadna il-soċjalisti li konna qabel, għaxadna mexxin fl-istess triq, bl-istess sajta, Malta l-ewwel u għamel kollox! Meta tiltaqa' f'xi attività dwar il-Perit Mintoff, kulħadd għandu xi ħaġa xi jirrakkonta. Min jiftakar l-ewwel corner meeting tiegħu u min jitħadded dwar kif gawda mir-riformi li mexxa mill-gvern. Iltqajna ma' diversi persuni waqt wirja ta' karikaturi li turi l-karattru tal-Perit Mintoff. Tkellimna ma' nies imdaħla fl-età dwar x'jiftakru l-iktar fuq dan il-ġgant tal-politika Maltija. Segwejt il-karriera tal-Perit Mintoff. Meta ħareġ l-ewwel darba bil-ewwel meeting li għamel Bormla fil-1948, minn għalija 48, jiena tħalt il-Dockyard. Jiena għamil rabat, pero kont ex-apprentice il-Dockyard ta' Malta u dakinhar kienet l-ewwel darba illi ma slajt il-rabat biex għatma familja, bajt hemmhekk għax derli li kien qed jgħid kien valur. John Zamid Dimek, ex-kandidat tal-Partit Laburista, jiftakar il-karattru sot li kellu. Karattru li ħareġ l-iktar meta negozja biex iġib l-aħjar ftehim għal pajjiżna. Jiena minn kelli 16 sena kont ġa ammiratur tal-Perit Mintoff. Waqt eventualment għajt miegħu u kont ħriġ anke l-elezzjoni jien ukoll mal-Malta Labour Party fin-1981 l-ewwel darba. Ma minn dejjem nerġgħet ikun ġifieri x'kultant jasbu li kien jgħajjed, però kien jgħajjed għax iħobbu dak li jkun, jixxielu dejjem il-ġid. Ġifieri jgħajjed għax irid jgħalmu dak li jkunu. Mbagħad ma xafejn ngħidu l-ġid kbir li għamla l-pajjiż fil-bidu fil-50s bis-social benefits u mbagħad trattati mal-Ingilterra dejjem ġab l-aħjar pakkett tal-Malta. Tkellimna wkoll ma' min minkejja li ma laħaqx lil Mintoff l-aqwa tiegħu ukoll japprezza l-kisbiet li għamel fosthom fejn għandhom xi qasmu d-drittijiet tan-nisa. Niftakar meta kien jiġġieled tas-social services biex l-egwaljanza tal-mara, li l-mara jkollha l-vot, li toħroġ taħdem li tkun stmata. Imma tipo li niftakar iktar dik il-ġlieda mal-Knisja. Nisma'hom jgħidu x'ina ma niftakarhom daqshekk, jiġifieri, imma niftakar he was a fighter. U jekk kien hemm mument fejn il-kobor ta' Mintoff der evidenti kien fis-snin 60, fl-eqel ta' ġlieda politiko-reliġjuża. Tkellimna ma' Nazzareno Azzoppardi li wkoll kien kandidat tal-Partit Laburista f'dawk iż-żminijiet diffiċli. Naħseb illi Malta rat bniedem kbir fih Mintoff u dan naturalment ilu il-100 sena hija ġustifikat li tikkommemorah. U forsi anke l-qudiem naraw iktar xi monument ieħor barra milli ġa għandna wieħed. Naħseb dan huwa ġust li jsir għax jistħoqlu l-bniedem kbir li kellna.